Fis-sigħat bikrin tal-ħamis filgħodu seħħeġ ġlieda bejn grupp ta' Kolombjani u Sirjani f'Paċivil, ġlieda li ħallit persuna feruta serjament dan wara li wieħed mill-Kolombjani għala daqqiet ta' sikkina f'żaqqu bil-feriti jolqtulu il-pulmun. Ġlieda bdiet għal ħabta tal-5:30 ta' filgħodu fi-triq Santu Wistin f'Paċivil b'wieħed mill-feruti żagħżugħ ta' 21 sena mexa lejn lukanda fil-viċinanzi. Membri tal-forensika marru fil-post hekk kif il-lift ta' din il-lukanda instab mimli dem iżda jidher li dak li spiċċa ferut mhux residenti f'din il-lukanda. Sorsi mid-depo għalulna li b'kollox kien hemm 3 Kolombjani u 8 Sirjani involuti f'dan l-argument. Ġlieda inqalet bejn grupp ta' persuni li kien jinvolvi ħaddiema fit-tmiem ħidmithom u oħrajn. Jirriżulta wkoll li żewġ tirġiel oħra aggrediti f'dan l-argument kienu żewġ Kolombjani ta' 23 sena u ta' 36 sena. L-allegat aggressuri qegħdin jiġu identifikati mill-pulizija. Il-feruti ttieħdu l-isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza għal aktar kura fejn iż-żagħżugħ ta' 21 sena ġie iċċertifikat bi ġrieħi serji filwaqt li ż-żewġ persuni l-oħra ġew iċċertifikati bi ġrieħi ħfief. Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha u dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Antwan Aġus Bonnici.